Rapport ekonomiku Ewropew li ħareġ fl-aħħar sigħat jixel diversi bozzos ħomor għall-Gvern ta' Muscat u juri fost l-oħrajn illi l-għoli tal-ħajja se tkompli tiżdied, il-pressjoni fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna qed tikber, in-nefqa tal-Gvern splodiet, qed jiżdied ir-riskju li jkompli jisplodi d-dejn, hemm bżonn ta' investiment fis-sostenibilità ambjentali u jeħtieġ pjan biex jiġu garantiti il-pensjonijiet. Dawn huma biss ftit punti illi ħarġu mill-Country Report illi kull sena jitħejja mill-Kummissjoni Ewropea. Dan ir-rapport li wieħed studjat fid-dettall jagħti raġun lil Partit Nazzjonalista li ilu xhur sħaħ jitkellem dwar il-mod ħażin li bih il-Gvern qed imexxi s-settur ekonomiku b'mudell illi hu unikament ibbażat fuq iż-żieda fil-popolazzjoni. Fil-fatt Adrian Delija minn dejjem insista li dan hu mudell żbaljat u issa waslet ukoll il-konferma tal-Kummissjoni Ewropea. Ir-rapport jgħid li ż-żieda fil-popolazzjoni qed titfa' pressjoni kbira fuq servizzi bażiċi bħalma huma s-servizzi tas-saħħa, l-edukazzjoni fl-iskejl tagħna kif ukoll is-suq tal-proprjetà u l-housing. Anke hawn il-Kummissjoni Ewropea tixel bozza ħamra. Ir-rapport isemmi speċifikament it-traffiku bħala problema enormi li qed taffettwa l-ekonomija. Anke l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus huma msemmija f'dan ir-rapport fejn jingħad li l-Gvern missu ilu illi daħħal standards riġidi, jingħad b'mod ċar li r-riski qed jiżdiedu u l-Gvern għandu jħares ir-reputazzjoni tal-pajjiż. Fejn jidħol is-suq tax-xogħol ir-rapport jgħid illi qed jiżdied id-distakk fil-pagi bejn in-nisa u l-irġiel. Intant fl-ewwel reazzjoni tiegħu il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Mario De Marco sostna li dan ir-rapport huwa konferma ta' dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista u konferma wkoll tal-falliment tal-Gvern fis-settur ekonomiku.